Skont il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Fredrick Azzopardi, l-art li se tittieħed lil bdiewa fl-Imrieħel mhux se tkun qed tintuża għal karozzi, iżda biex issir bankina aktar wiesa għal min irid imur jimxi fil-bypass u għal dawk li jużaw ir-roti. Mhux biex jakkomodaw karozzi, assolutament. Kull min illum jimxi jew jixtieq jimxi fil-bypass tal-Imrieħel irid jgħaddi imħaxken wara dawk il-crash barriers. Dan il-proġett ifisser li l-pont li sewa aktar minn €1,000,000 u li ilu anqas minn 4 snin li sar, issa se jiżarma. Iżda skont Azzopardi dan il-pont kien ippjanat biex iservi biss sal ftit żmien. Mela, dak in-nies il-pubbliku ma ħarġix flus għalih. Dak huwa pont li meta imbena il-mod kif kien draftjat it-tender kien li dak isir għal perjodu ta' snin saqqu il-flus se jkun qegħdin jitħallsu huwa reklamar. Se jkun hemm bżonnu aktar? Le. Filwaqt li illum hemm bżonnu għax jekk tiġi biex taqsam mhux taqsam mod sigur, il-mod li aħna qegħdin nipproponu se jkollok mod sigur kif taqsam. Mela allura mhux ser jintrema, għandek bżonnu iktar. Xorta flus fil-ħela ma' bżonna. Mistoqsi waqt programm fuq ix-xandir tal-Istat jekk din it-triq kien qed issir biex taġevol il xi ħadd partikolari, Azzopardi qal li Alla ħares kien hekk. Isir proġett li hu pjanat għal xi ħadd kummerċjali. Fredrick Azzopardi kien mistoqsi wkoll jekk fil-proġett tal-Imrieħel saritx konsultazzjoni mal-bdiewa u qal li l-awtorità tal-ippjanar tagħmel il-konsultazzjoni tagħha filwaqt li Infrastructure Malta waħlet karti fuq il-proprjetà biex tafżal il-bdiewa bix-xogħlijiet. Dwar ir-roundabout li se tkun qed tinbena f'Bur Marrat u li biex issir se jinqerdu razzett u spira li għandhom aktar minn 500 sena, il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta qal li din għadha ma saritx, iżda pressat jgħid saritx applikazzjoni għaliha u ikkonferma. Sa dan it-tant dwar il-proġett tal-imsida Azzopardi qal il-viżwali mxerdin fil-medja mhumiex reali, qal li dan il-proġett se jżid biss ftit aktar karozzi f'din iż-żona minn dawk li hemm illum. Bil-preżentatur jistaqsi kif allura dan il-proġett qed jinċentiva trasport alternattiv li ilna snin nisimgħu dwaru meta fil-verità se jkompli jżid ma' traffiku. It-tweġiba ta' Azzopardi kienet li lan u li traffiku jiġi trasferit lejn l-arterji biex fl-irħula jibdew jintużaw aktar ir-roti.